Ftehim iffirmat minn kumpanija Maltija bl-isem ta' Evolve flimkien ma' żewġ kumpaniji barranin esperti fil-qasam tal-kannabis mediċinali qed jitqies l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. Wan News tkellem mad-direttur maniġerjali Christopher Busuttil Delbridge fejn spjega l-importanza ta' dan il-ftehim li se jwassal għal investiment kemm minn kumpaniji Maltin iżda saħansitra internazzjonali. Krejna xi ħaġa ma tisistix fid-dinja li huwa tliet esperti fil-qasam tagħhom biex il-klient ikollu dejjem espert qudiemu f'dak li jkollu bżonn. Ġifieri llum il-ġurnata naħseb nistgħu ngħidu li noffru s-sistema kollha minn bidu sal-aħħar ta' kull min irid jagħmel dan investiment. Spjega kif il-kumpanija Evolve tgħin lil dawk il-kumpaniji li juru interess fil-proċess sħiħ, kemm mill-ftuħ tal-fabrika sa tkabbir tal-pjanta għal kannabis mediċinali. Sostna kif id-domanda hi waħda li qed tikber minn pajjiżi bħal Portugal, l-Iżvizzera, il-Greċja sal-Iżrael u saħansitra anke il-Ghana, iżda mhux biss hekk kif Malta wkoll. Domanda f'Malta hija pjuttost waħda li kibret tul iż-żmien u għalhekk inħass dan il-bżonn illi noffru servizz komplut lill-industrija. Mistoqsi dwar x'inhu l-proċess meta kumpanija turi interess li tibda tforni l-kannabis mediċinali. Busuttil Delbridge spjega kif dan huwa proċess rigorus li jieħu minn tal-inqas sena fejn Evolve tgħinhom jaslu sal-aħħar fażi. Ngħinuhom iġibu investiment, ngħinuhom illi iġibu liċenzji li joħolqu sistema ta' kwalità neċessarja skont l-awtoritajiet tal-pajjiż illi noħolqu jiddiżinjaw il-fabbrika jekk jew inkella jekk iridu jitlu biss fit-tkabbir tal-cannabis kif għandhom ikabru b'mod li huwa ġenwin. Spjega kif fil-waqt li l-proċess kollu hu rigorus, inkluż iż-żamma tal-pjanta tal-kannabis f'kundizzjonijiet mill-aqwa u wieħed interessanti ferm fejn kull pjanta tingħata attenzjoni kbira biex il-prodott finali ikun dejjem tal-ogħla livell bir-riżultati jkunu dejjem konsistenti.